B'investiment ta' 40,000 euro, Heritage Malta akkwistat mappa rari ħafna li turi d-dinja u l-univers ta' madwara illustrata minn Genju Għawċi. Antonino Saliba kien jgħix fi żmien ir-Rinaxximent u kien bniedem ħafna talenti wara li dan kien studja barra minn Malta. One News kellem ma' Nicolin Sagona li hija kuratriċi anzjana tas-siti Għawċin li spjegat kif din il-mappa turi d-dinja u l-univers f'disa' biċċiet skont kif kienet maħsuba d-dinja f'dawk iż-żminijiet. Hija nnotat li fost id-dettall tal-mappa fejn jidhru l-infernu l-elementi tad-dinja f'nofs kollox tidher Malta. Sagona sostniet li din mhux l-unika referenza ta' Saliba li kien Għawċi għal pajjiżu hekk kif kien isemmi l-Art Welidu b'mod regolari. Kien jiffirma x-xogħol tiegħu il-Maltese dal Gozo, ġifieri dan kien gburi ħafna li hu Għawċi, però li hu żgur li mar jistudja barra minn Malta, ġifieri dan kien lawreat fil-liġi kanonika, fil-liġi ċivili, studja l-filosofija, studja l-matematika, kien astronomu, ġifieri kien ġenju f'kelma waħda. Saliba aktarx kien jaf b'mod personali l-astronomu Galileo Galilei jew l-astronomu Johannes Kepler. Intant Nicolin Sagona spjegat kif Saliba huwa persuna importanti ferm għall-istorja Għawċija u kien għalhekk li Heritage Malta xtaqet li jkun parti mill-Mużew Tgħawdex li qed jinbena. Qalet li minkejja li l-mappa oriġinali tinsab fil-Ġermanja, din il-kopja xorta waħda hija akkwist speċjali. Aħna irnexxielna nakkwistaw xorta mappa rari ħafna għax l-edizzjonijiet li ġew wara l-oriġinali xorta huma rarismi fid-dinja. Din ix-xhieda ta' talent Għawċi bħalissa tinsab fil-laboratorju tal-karta f'Bigi fil-Kalkara, imma l-futur tagħha huwa li din tiġi apprezzata bħala l-kapolavur li verament hi. Xtrajnija f'kundizzjoni tajba ħafna, jiġifieri restawra saċ m'għandix bżonn. Però issa isirula l-preparamenti biex din eventwalment issipruha esibita ġewwa l-mużew, jiġifieri issir l-amount apposta biex imbagħad inkunu nistgħu nesibixxuha ġewwa l-Mużew Tgħawdex.